F'intervista mal-ġurnalista Times of Malta Mark Lorenz Zammit bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet tal-Indipendenza, Bernard Grech qal li jekk ikun fil-gvern idaħħal liġi tal-finanzjament tal-partiti. Dan minkejja li tali liġi ilha fis-seħħ f'pajjiżna mill-2018 mindu daħħalha Gvern Laburista u kif inhu sew magħruf fil-Partit Nazzjonalista ilu jiksirha sa mill-2020. Proprju mindu Bernard Grech laħaq kap u sal-lum għadu ma ppreżentax ir-rapporti finanzjarji awditjati tiegħu lill-Kummissjoni Elettorali kif inhu obbligat li jagħmel kull sena. Meta l-ġurnalista staqsih dwar il-liġi aktarx bl-intiża li jisħaq fuq in-nuqqas ta' konformità tal-Partit Nazzjonalista, Grech spiċċa jiżloq fin-nixef. Titla fil-gvern daħħal liġi tal-finanzjament tal-partiti. Importanti. Irridu marru għalli jiva wkoll. U kompla jaffiġġa meta għalek. Kun hemm finanzjament tal-partiti wkoll kif suppost. Din iżda ma kienieċ l-unika taħwida tal-Kap Nazzjonalista fl-intervista ta' sija. Fost oħrajn saħansitra ddikjara li jekk ikun fil-gvern jagħmel Ministru għall-Isport minkejja li dan il-portafoll ilu jeżisti u fl-aħħar snin wassal għal riżultati prestiġjużi, inkluż bl-akbar investimenti li qatrajna f'dan ir-rigward fl-istorja. Li jena diġà tkellim ċar illi tan nemnu fl-isport fost oħrajn illi rrid li jkollna Ministru għall-Isport. Fil-fatt quddiem din it-taħwida u n-nuqqas tarfin ta' Grech il-ġurnalist spiċċa jikkoreġih u jgħidlu li diġà hemm Ministru għall-Isport. Iżda anke hawn il-Kap Nazzjonalista imħawwad u konfuż reġa' għax-xaqa. Ministru tal-Isport. Però, ma aħna qed illi nagħmlu dan ukoll.